Min jaf kemm ħajkunu kuntenti la jarawni, ġat nimmaġinhom kollha kuntenti. Hawnhekk ħita hawnhekk. Issa bista ħi, tiċċas ħareġa ddawwar. All right, okay. Sorry, hawnhekk. Ups, sorry, għajrajt ruħi, ħareġa ddawwar. U li m'hemmx għalfejn se ninżillek hawn. U le ma tarax, ħaddawrek. All right, dawwarni mela. Okay, thank you, Iva, grazzi fl-aħħar. 20 euro. Dawri ekstra li tajtni, għandek 50 euro ħi. Għajtek id-dawri ekstra, jienu. Ija s-sinżel, ija x'maddix ġurnata miegħek. Tat-taksi, bil-mod dak il-laptop għax għal jiġilu xi ħajti għaddu. Orraj, ma ġralu ġeju. Grazzi, santellaw jie. Sakiħu kontar wieħda. Haw, boss! Wasal, ġibtlek souvenir ta' jek trid. Xala li m'għandix mis-souvenir jien. Ekku. Haw, Jace, kifin? All right, ifhem, isni qiegħed bih minħal imma l-pej all right. Welcome back, ġbej. Ek x'għandek hemmhekk f'ħallek? Maskra dik? Pedda x'dik qdewni. Isom ġraw affarijiet meta kont ġew. Ejja. Minni, ma nafx li mu l-iktar weħed seksi bejnietkom. Ent, Robert. Jew ent, Chris, Fern. Nibatek l-infern. Sexy Fern. U issa Chris, għanna fejn itqelbu. Daqs kemm żitt sodod. Haw, Dominic! Joshua, kif int ruħi? All right. Welcome back, hey. Fej mort? Mux holiday ta' 3 tiem kollox. Fej sabiħ? Mort il-Lombardija Milan sabiħ. L-obbligu ta' kwarantina obbligatorja, ġifri l-kwarantina ta' bil-fors se jkun qed jestendi għal dawk kollha li se jkunu deħlin f'Malta ġejjin mill-liema pajjiż. Kwarantina? Xi kwarantina? Kemm għandek infettana kollha dal. It-teletubi bi kwarantina. Boss, issa sa noqogħdu nagħmlu bil-kwarantina. Jien nafx bħal noqogħdu nagħmlu bil-kwarantina. Tajt noqogħdu nlagħbu logħba? Ma tix tilab li ma dak il-ħanżir m'għandejġu. Xeħru ta' stonkom. Issuġġerunna xi tiduna nagħmlu bil-kwarantina, bros.